L-istennija tal-pubbliku sportiv Malti hija kollha għall-logħba mill-kwalifikazzjoni għat-tazz tad-dinja bejn Malta u l-Italja. Partita diffiċli għal pajjiżna kontra l-finalisti tal-aħħar kampjonat Ewropew, iżda attrazzjoni għal kull min se jkun involut. Lejliet il-partita li se tintlagħab fl-Istadium Nazzjonali f'Taqali, ippakkjat bil-partitarji Maltin, il-Prim Ministru Joseph Muscat iltaqa' mal-plejers, coaches u diriġenti Maltin. Fil-waqt li ringrazzjahom għall-impenn tagħhom, Joseph Muscat qal li kienet priorità għalih li jistieden lit-tim nazzjonali Malti f'Kastilja wara riżultat negattiv tal-ġimgħa li għaddiet kontra l-Bulgarija. Il-Prim Ministru qal li huwa perswas li MFA flimkien mat-tim kollu qed jaħdmu flimkien bl-almu kollu tagħhom għall-logħba kontra l-Italja. Qal li jinsab konvint li l-Maltin kollha f'Taqali se jżommu fuq il-kuluri bojot u ħomor u l-pajjiż kollu se jkun maqut wara t-tim nazzjonali. Il-President tal-MFA Norman Darmanin De Maio qal li stedina bħal din hija ta' kuraġġ għat-tim Maltin. Saħaq li l-futbol jaqqat lill-pajjiż kollu. Darmanin De Maio qal li hekk kif Joseph Muscat irnexxielu jaqqat lill-pajjiż fil-kampanja elettorali, issa l-pajjiż serġa' jkun maqut wara l-aħmar u l-abjad u ebda kulur ieħor. Il-plejers Maltin esprimew l-apprezzament tagħhom għall-istedina tal-Prim Ministru. Affarijiet bħal daw jgħinuk molarment. Ftit jimejlu għadna kif labna kontra l-Bulgarija u ma kienx logħba faċli u ma kienx ovvjament mentalment kif suppost. U għadha ġej logħba oħra kbira ma' wieħed mill-aqwa teams li hawn fid-dinja. Ovvjament xi ħaġa bħal da meta tisma' minn il-Prim Ministru jawguralek u jemmen fik u xi ħaġa li tagħti il-massimu tiegħek ovvjament. U ħaġa li tibqa' tiftakarha ġurra miegħek wara ħajtek kollha. Minkejja t-telfa qawwija ta' 6-0 kontra l-Bulgarija, il-konċentrazzjoni tal-kontinġent kollu qiegħed l-prestazzjoni tajba kontra l-Italja. Ħaġa sabiħa ħafna li ġejna ospitati hawnhekk, mhix xi ħaġa ta' kuljum. Bil-riżultat li għadda intnesa, din hija xi ħaġa pożittiva anke għat-tim, anke l-moral tagħna. Issa aħna konċentrati, qegħdin motivati, hopefully noħorġu hemmhekk għada u nippruvaw nġibu riżultatu. Fit-tmiem iż-żjara l-Prim Ministru Joseph Muscat kien ippreżentat ballun tal-MFA iffirmat mill-plejers kollha.